Il-Gazzetta Malta Independent fil-ħarġa tagħha tal-ħadd ħeġġet biex emendi legali dwar hacking li l-Gvern ressaq għal konsultazzjoni wara approvazzjoni mill-Kabinett għandhom jiddaħħlu kemm jista' jkun malajr biex każi fejn dan iseħħ mingħajr intenzjonijiet ħżiena ma jibqax jitqies bħala reat. Dawk li jitqisu bħala ethical hackers huma individwi jew kumpanniji li jidħlu f'sistemi tal-ICT biex jipprovdu soluzzjonijiet u jsaħħu s-cyber security tas-sistema. Fl-editorjal tagħha il-Gazzetta referiet b'mod partikolari għal każ riċenti ta' 3 studenti universitarji u l-lettur tagħhom li qed jiffaċċjaw proċeduri fil-qorti u l-possibilità ta' kundanna sa' 4 snin ħabs wara li identifikaw u rrappurtaw difetti fl-applikazzjoni online tal-istudenti bl-isem ta' Freehour. Il-każ seta' wassal għal telf ta' dejta personali għar. L-4 persuni ġew rapportati lill-awtoritajiet mill-istess Freehour anka jekk kien ċar li dawn ma kellhom l-ebda skop ħażin. Brabta ma' dan il-każ fl-aħħar ġimgħat il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li fl-laqgħa tal-Kabinett ġiet diskussa politika ġdida li lan tagħha u li jiġi regolat dan il-qasam emerġenti ta' xogħol biex bekk anka jiġu implementati salvagwardji lil min jaħdem f'dan il-qasam fosthom dawk li jiskopru vulnerabbiltajiet f'sistemi diġitali. Din il-politika li tfasslet mill-MDIA b'ħidma bejn il-Ministeru għall-Ekonomija u l-Ministeru għall-Intern tnediet tal-konsultazzjoni pubblika ġimgħa ilu u se tibqa' miftuħa sas-7 ta' Ottubru li ġej. Din għandha twassal biex ikun hemm proċedura stabbilita u legali f'dak li għandu x'jaqsam ma' riċerkaturi tas-sigurtà magħruf aħjar bħala ethical hackers. Il-Prim Ministru kien qal li jrid jinċentiva liż-żgħażagħ li jistudjaw għal karriera f'setturi ġodda bħala parti mill-viżjoni tal-Gvern favur iżjed impjiegi li jkunu inqas intensivi iżda ta' kwalità għolja. Għaldaqstant tenna li ma setax iħalli lakun jew liġijiet ambigwi f'settur fejn instab li kien hemm nuqqas ta' regolamentazzjoni. L-Independent urid is-sodisfazzjon li issa li se jkun hemm set ta' regolamenti f'posthom dalwaqt, hackers etiċi għalmenu se jkollhom linji gwida li jridu jimxu magħhom waqt li jiddistingwuhom mod ċar minn min ikun qed jagħmel dan bi skopijiet ħżiena.